Minkejja li meta nsemmu l-istampar naħsbu minnu fih fil-kodba. Insibu ħafna materjal stampat li m'għandux jaqsam xejn mal-kodba tal-iskola jew tal-qari. Ngħidu aħna l-leħħiet. X'riżorsi oħra nsibu bil-sinna u kif jistgħu jintużaw l-aħjar? Il-maġġoranza tal-riżorsi huma stampati, però jeżistu riżorsi bħal leħħiet, bħal sfoljatur li mhumiex kodba, jiġifieri meta ngħidu leħħiet pereżempju qed nifhmu flashcards, dak li huma flashcards. Sfoljatur huwa kunċett ġdid li huwa literalment qisu bord li inti tisfolja għalhekk sfoljatur biċċa u taqgħod storja li trid. L-idea ta' daw ir-riżorsi stampati li mhumiex ktieb huma biex tagħti anke bħala għodda f'idejn it-tfal, ġeneralment tat-tfal qed nitkellmu, xi ħaġa differenti, xi ħaġa li tkun tista' iżjed qisha kultant għax iżjed qisha logħba, leħħa qed ngħidulha flashcards għal kumdita li m'għandekx ktieb imma għandek karta waħda u tista' tagħtik ċertu flessibilità li inti fil-klassi tista' tolliha, tista' tagħtiha f'idej it-tfal, skont it-tip ta' leħħiet, riżorsi differenti uħud minnhom jinkoraġġixxu anzi lit-tfal biex jużawhom u jilagħbu huma stess bihom, allura forsi pereżempju għandek leħħiet li bihom taqgħad sentenza mela għandek kelma fuq kull leħħa u t-tfal qishom qed jagħmlu jigsaw puzzle jaqdu l-kliem flimkien. Allura qed toħloq xi ħaġa qed tuża ħiliet differenti, qed jużaw idejhom, qed iħaddmu anke l-ispazju viżiv qudiemhom li biktib stampat diffiċli tagħmilha. Jista' jkollok il-kliem u tqgħod tikkupjahom f'pitazz imma mhux daqshekk immedjata u ta' sodisfazzjon forsi għat-tfal daqskemm ikollhom leħħiet. Waħda mill-ikbar konsiderazzjonijiet hija dik finanzjarja għax ovvjament riżorsa stampata li mhijiex ktieb tqum iżjed biex tistampa. Ovvjament jekk għandek leħħiet għandek karti separati li jsiru fuq board, allura karta eħxen apposta, ħafna drabi ikollhom ikunu anke taralhom ikollhom dak il-CE fuq wara li huwa simbolu ċertifikat ta' sigurezza tal-Unjoni Ewropea, allura jkollhom pereżempju affarijiet bħat truf ikunu jiġu fit-tont biex dak li jkun it-tfal qegħdin f'idejhom ma jweġġawx, linka li tintuża ma tkunx tossika. F'każ qed nitkellmu fuq tfal żgħar ħafna qegħduhom f'ħalqhom, jiġifieri hemm ħafna dawn konsiderazzjonijiet li jollu xi ftit il-prezz. Imbagħad hemm konsiderazzjonijiet oħrajn meta qed noħolquhom li l-ippjanar tagħhom mhux bħall-ippjanar ta' ktieb fejn għandek xi ħaġa strutturata paġna wara paġna wara paġna, imma għandek struttura differenti ta' ħafna biċċiet differenti. Jekk semmejna sfoljatur għandek ħafna biċċiet ta' karti li taqlibhom kif taqlibhom toħloq storja differenti. Jiġifieri inti ma tistax taħseb b'mod kronoloġiku kif naħsbu meta nfasslu ktieb normali, imma trid taħseb f'mod li appuntu min-natura tagħhom li t-tfal qed ittihom l-għażla li iħaltu s-sekwenza. Inti m'għandekx kontroll fuq is-sekwenza bħalma jista' jkollok fi ktieb fejn paġna numru 1 tiġi dejjem qabel paġna numru 2. Daw ir-riżorsi jgħinu fil-lingwa Maltija għaliex qed jgħinu lit-tfal kif tkellimna li jaħdmu b'mod mhux neċessarjament sekwenzjali li jaqbdu ktieb li ħajqraw l-ewwel paġna mbagħad it-tieni paġna, kif ukoll huma iżjed interattivi. Inti fi ktieb ftit jew it-tfal qed jaqraw jew jekk huwa workbook jiktbu ġo fih. Hawnhekk għandek litteralment ħafna biċċiet għax ħafna mir-riżorsi jekk huma u qed jużaw anke qed jużaw idejhom, qed jużaw anke hemm dimensjoni spazjali tagħhom, allura huma fuq il-mejda qegħdin jaqbdu l-leħħiet flimkien, qegħdin idawru, allura qed jgħin il-Malti għax huma qed il-ħiliet li jgħinu daw ir-riżorsi li inti tkun iżjed kreattiv pereżempju, ir-riżors da tip ta' riżorsi jgħinu ħafna għall kreattività, għal dak li ngħidu storytelling li eventwalment jintuża biex jinkitbu l-komponimenti, eċċetera. U jgħinu ħafna daw riżorsi xi jistimulaw kreattività. Pereżempju jeżistu leħħiet bil-Malti li inti turihom frażi u tgħidilhom ibni l-istorja fuq din il-frażi jew x'timmaġina li seta' kienet isir biex seħħet din il-ħaġa. Ara t-tfal qed tistimulawhom il-kreattività u flok jirrakkontawha bl-Ingliż qed ninkoraġġuhom jirrakkontawha bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.